Bħal bosta mużiċisti professjonali, Karl Camilleri jaf il-bidu tiegħu lill-banet lokali. Camilleri tħabbeb mal-mużika grazzi għal-banda L-Unjoni ta' Ħalluqa u llum il-ġurnata jipprattika ma' orkestra Firenze. Camilleri qasammana l-esperjenzi tiegħu u tkellem dwar kunċert tas-Soċjetà Filarmonika ta' Ħalluqa li fih se jindaqqu siltiet minn films popolari fosthom Braveheart u The Greatest Showman. L-ewwel kuntatt li kelli mal-mużika kien innamlu kien xtali drum kit ta' tfal u kont noqgħod inħabbat fuq u kont noqgħod insegwi l-banda tad-dejjem taħt il-gallerija u jiena tinħabbat nagħmel l-istorbju fuq drum kit. Mbagħad eventwalment missieri kien involut fis-Soċjetà L-Unjoni u kien ħeġġiġni biex nibda ndoq mal-banda. U il-raġuni naħseb għalfejn kont għażilt il-klarinett ta' tifel li kont kien l-ewwel strument li kien ikun quddiem il-banda, allura speċtat jekk nażel da strument inkun fl-ewwel ring jiena. Soċjetà Filarmonika L-Unjoni s-sena l-oħra tellet kunċert ta' mużika mid-dinja taċ-ċinema li sar fil-Palazz ta' San Anton, kien tajnih l-isem ta' Movies at the Palace. Kena respons tajjeb ħafna u wara r-respons tajjeb li kellna ħadna l-idea, ħadna il-motivazzjoni biex ngħidlek biex nagħmlu l-istess kunċett imma naqra fuq skala ikbar. Din is-sena ser isir f'dar il-Mediterran għall-konferenzi fis-Sala Repubblika, ħanżommu l-istess tema, però ovvjament ħanvarjaw ftit. Il-mużika mid-dinja taċ-ċinema hija mużika li ħafna jħobbuha, hija varjata, tolqot liż-żgħar, tolqot lill-kbar. Ħan nippruvaw ninkludu mużika minn eri differenti, għandna minn snin 60 sa snin riċenti, sa mużika ta' films li ħarġet pjuttost sa sentejn ilu għandna wkoll. U provajna ndaħlu kemm jista' jkun kompożituri varji, hemm ħafna kompożituri minn fejn tagħżel, l-ġuħ ta' ras f'dal ġeneru huwa set inkludi, provajna inkludu xogħlijiet ta' Hans Zimmer, John Williams, hemm ħafna xogħlijiet differenti, ħafna xogħlijiet bi stili differenti u kif qed ngħidu xogħlijiet li jolqtu l-etajiet differenti. Għandna films bħal mużika minn superheroes, Superman, Avengers, għandna The Greatest Showman li ħareġ riċenti, u mbagħad għandna xogħlijiet iktar blaqta klassika bħal mużika mill-film ta' Ennio Morricone, mill-mużika ta' Ennio Morricone, The Mission, u għandna oħrajn. Ili nistudja l-mużika għal 15-il sena issa u l-ewwel kunċert kien kunċert tal-allievi kon għadna qasbis ħriġna mal-banda ma' Sur Mas ma' Professur Ċaż Ammit li kien dak iż-żmien Sur Mas tal-banda, konna minna niftaħar kunċert żgħir hawnhekk fil-każin stess, l-ġenituri. Kien ovvjament mument pjuttost eċitanti għax tkun tiddoq l-ewwel darba għall-pubbliku, imma kienet okkażjoni sabiħa. Kif eventwalment ħadt l-Università mbagħad ingħaqadt mal-Wind Ensemble tal-Università ta' Malta u hemmhekk fettet li ħafna opportunitajiet. L-ewwel nett komplejt l-istudji tiegħi fil-prattika tal-klarinett ma' Michael Pirotta, School of Music, u hemmhekk għamilt l-eżamijiet, ovvjament avvanzajt iżjed fid-daqq. L-Università kont involut fil-Student Fest li hija suswar tal-istudenti, għamilt numru ta' Student Fest kemm bħala mużiċist kif ukoll bħala arranġatur tal-mużika. Bħalissa jiena qed ngħix l-Italja ġewwa Firenze għaliex qed nagħmel Masters f'Architectural Design wara li stejt il-Bachelor's Malta mort l-Italja. U hemmhekk bdejt indoq ma' l-orkestra dell-Università dei Firenze li hija l-Università ma' fejn nistudja jiena. Kif ukoll mal-Filarmonika Rossini li hija waħda mill-iżjed banet prestiġjużi biex ngħidlek fil-parti ċentrali tal-Italja u hemmhekk din l-aħħar sena kemm li hemmhekk għamilt numru kbir ta' kunċerti, naħseb on average kelli kważi kunċert kull xahar fejn daqqejna baqgħet f'teatri bħal Teatru del Maggio li huwa teatru tal-Opera ta' Firenze, f'Palazzo Vecchio, ġifieri kelli numru ta' kunċerti pjuttost għalija importanti u li kabru li kemm l-esperjenza kif ukoll l-exposure tiegħi għall-mużika.
Dana il-konċert qed issir bl-għajnuna tal-Kunsill Malti tal-Volontarjat tru funding li ħadna mill-iskema VOPS sabiex nipromuovu l-mużika u t-talim tagħha u events li jsiru mnaqdiet volontarji fil-qasam tal-arti bħalma aħna wara kollox aħna għadda volontari li nagħmluh bil-passjoni li għandna lejn il-mużika u lejn dak kollu li jagħmilna wara kollox Maltin, banet Maltin, nipprovu aħna noħorġu mill-qoxra li forsi xi kultant inqabdu fija.